Il-Gvern se jkun qiegħed iwessa l-aċċessibilità għall-għajnuna legali b'xejn f'każijiet ċivili. Dan billi minflok din tingħata għal persuni bi qlieħ ta' anqas minn 7,000 euro fis-sena, tingħata għal kull min għandu qlieħ ta' anqas minn 13,000 euro. Hawn nitqal kif din is-somma kienet ilha ma tiġi riveduta għal deċenji sħaħ u għalhekk l-inflazzjoni ma kinitx qed tiġi kkunsidrata. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis li ħabbar ukoll it-tnedija ta' sistema diġitali li se tkompli tiffaċilita l-aċċessibilità tar-rappreżentazzjoni legali bla ħlas f'każijiet ċivili. Zidna l-capping minn 7,000 għal 13,000 euro dħul fis-sena u dan it-13,000 euro huwa nett, ġifieri jekk tħallas manteniment, jekk tħallas kera dak jitnaqqas minn qabel. It-tieni punt għamilna sistema hekk imsejħa l-ars għal aċċess aħjar li inti mill-kumdità ta' darek jew minn min qed jgħinek tkun tista' tapplika għal għajnuna legali u tara jekk tikkwalifikax għalija mingħajr ma tmur fiżikament l-uffiċċju. Il-Ministru Zammit Lewis spjega kif dawn iż-żewġ inizjattivi jiffurmaw parti minn sensiela ta' riformi lejn il-ġustizzja soċjali aktar aċċessibbli u diġitali. Huwa żied jgħid kif dawn kienu inizjattivi meħtieġa hekk kif il-livell ta' qlieħ li bih wieħed jikkwalifika għall-għajnuna legali kien ilu ma jiġi riveduta għal dawn l-aħħar 40 sena. Intant id-direttur tal-Aġenzija tal-Għajnuna Legali, Bruno Zara, qal li hemm xogħlijiet għaddejjin sabiex l-aċċessibilità għall-għajnuna legali tikber billi jitneħħa l-bżonn tal-EID biex wieħed japplika għal dan is-servizz. Huwa qal li dan it-tkabbir fl-aċċessibilità ġie wara diversi laqgħat u konsultazzjonijiet. Tul l-aħħar 3 snin irriżultanna li kien hemm 18% minn dawk li applikaw ma kienx qed tintlaqa' talba tagħhom peress li ma kienux jaqgħu fil-parametri tal-liġi sabiex jkunu eligibbli fil-kamp ċivili dejjem qed ngħidu. Permezz ta' żiżida fil-capping ovvjament se jkun hemm daw il-persuni kollha li se jiġu eligibbli issa.